Wara li f'dawn l-aħħar ftit jiem qed ikomplu jiġu żvelati numru kbir ta' problemi fl-Isptar Mater Dei fosthom il-problema tan-nuqqas ta' sodod u nuqqas ta' ħaddiema. Issa ġie żvelat ukoll li l-qwiebel jinsabu mħassba dwar ir-riskju ta' telf ta' trabi minħabba dawn in-nuqqas ta' riżorsi. Ftit tal-jiem ilu dan Net News kien żvela li minħabba l-problema tan-nuqqas ta' spazju li hemm fl-isptar kawża tal-esplużjoni fil-popolazzjoni. In-nisa li jkunu qed jistennew tarbija qed jintalbu jibqgħu id-dar sal-aħħar minuta possibbli, konsegwenza tal-pressjoni enormi li hemm fuq dan id-dipartiment. Issa jidher li l-problema komplet tikber, dan hekk kif kumment ma' Love in Malta, midwife sostniet li kien hemm sitwazzjoni partikolari fejn tarbija spiċċat kważi tilfet ħajjitha minħabba li ma kienx hemm biżżejjed swali għall-operazzjonijiet tal-emerġenza. Dan peress li bħalissa hemm biż-żewġ swali ta' dan it-tip. Din is-sitwazzjoni qed twassal għal riskju kbir hekk kif jekk tinqala emerġenza oħra bħalma fil-fatt ġara m'hemmx posta biex it-tobba joperaw. Apparti minn hekk dawk li jweldu bla problemi qed jinbagħtu d-dar iżjed kmieni milli suppost, dan kollu minħabba n-nuqqas ta' sodod u ħaddiema. Qaret li dan mhux riskju għalhom, iżda l-problema hi li anke meta dan isir xorta mhumiex qed ilaħqu mad-domanda. Minħabba n-nuqqas ta' spazju, ommijiet qegħdin jispiċċaw iweldu ħdejn nies oħrajn, sempliċement portiera biss tifridhom, meta normalment huma jkollhom kamra privata. Saħansitra anke ommijiet ta' trabi li jkollhom bżonn kura intensiva fl-NPICU qed jispiċċaw jaqsmu kamra ommijiet li jweldu t-tarbija bla problemi. Qalet li kien hemm drabi fejn 8 midwives spiċċaw weldu 16-il tarbija f'lejl, dan filwaqt li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb l-ommijiet li weldu u għadhom iridu jweldu. Il-midwife qalet li dak kollu li qed iseħħ juri li l-Isptar Mater Dei mhuwiex adattat għaż-żieda fil-popolazzjoni, tant li n-numru tas-sodod qed jibqa' l-istess minkejja żieda b'rata maġla. Qiegħed titlob lill-awtoritajiet sabiex jipprovdu iżjed sapport, riżorsi u ħaddiema sabiex iċ-ċittadini jkollhom l-aqwa kura possibbli.